Kważi 24 siegħa wara li ammetta li għadu ma tkellimx ma' Keith Schembri u Konrad Mizzi, il-Prim Ministru Joseph Muscat issa prova jiġġustifika dan billi jistaħba wara l-proċessi li jagħti ridu jinżammu. L-erba' filgħodu Jorgen Fenech ġie arrestat legatament b'konnessjoni mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan kif rapporti jindikaw li hu kien qiegħed jipprova jitlaq minn Malta bil-baħar. Prim Ministru, l-għodwa tajba, kważi 24 siegħa ilu. Għatri li ma kontx kellimt lil-Konrad Mizzi u lil-Keith Schembri. Kellimtom minn dak il-ħin law? 24 siegħa ilu għetlek li jridu jgħaddu il-ħin għal-proċessi kollha. Lil-Konrad Mizzi u l-Keith Schembri kellimtom wara li seħ l-arrest ta' Jorgen Fenech? Le ma tkellimt ma' ħadd, anke għaliex jien dawn l-affarijiet da' deċiżjonijiet noħodhom kif qedtilkom il-bieraħ waħdi. Sena ilu sar magħruf li l-kumpanija 17 Black ta' Jorgen Fenech u l-kumpanija oħra bl-isem ta' MacBridge li s-sit tagħha ma nafux minnu kienu se jgħaddu miljuni lil kumpaniji Tilgate u Hernville. Iż-żewġ kumpaniji li Konrad Mizzi u Keith Schembri fetħu bil-moħbi fil-Panama. Iżda Muscat mill-ġdid naqas milli wieġeb sazzjonijiet se jieħu fil-konfront ta' dawn iż-żewġ persuni daqstant qrib tiegħu. Fil-fatt, iż-żmien meta nfetħu dawn il-kumpaniji fil-Panama, kemm Schembri kif ukoll Mizzi kellhom uffiċċji f'Kastilja ftit bibien il-bot minn dak ta' Muscat. Il-Grupp Tomas ġaħa forma ta' azzjoni fil-konfront ta' Jorgen Fenech. Inti x'deċiżjoni ħadd jieħu fil-konfront ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri? Deċiżjonijiet jien tant kemm ħadthom illi wasalna f'xi ħaġa bla preċedent f'dan il-pajjiż. Dan għalkemm għalinna li deċiżjonijiet joħodhom huwa stess. Da' deċiżjonijiet noħodhom kif qedtilkom il-bieraħ waħdi. Din id-deċiżjoni qed noħodha waħdi. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni u t-tensjoni preżenti fil-Gvern Laburista huwa għalinna hekk. Jien kuntent illi dak li ħadd ieħor qal li ma jistax issir li jaħdmu l-istituzzjonijiet f'dal pajjiż qed isir għax l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu. Fl-iskum detali jinsab fiha Muscat saħansitra qal li l-ġurnalista Net News qed jaġixxi qisu xi tape recorder, sempliċement għax baqa' jagħmel dmiru u jistaqsi il-mistoqsijiet. U dan meta Muscat daħal fil-politika bħala ġurnalist mal-Midja Laburista. Dellik raħ fuq iċ-Chief of Staff tiegħek Keith Schembri. Qiegħed idejqek? Dak kemm ġew kellu wieħed jisu tape recorder, ħabib. Fil-fatt il-pressjoni ta' Net News u l-mistoqsija dwar il-ħabib tiegħu Keith Schembri ma tantx niżlet lu wasel, tant li skiċċa u baqa' dieħel dritt fil-karozza. Sa dan it-tant bħalissa għaddejja wkoll inkjesta maġisterjali u pubblika li għandha stabbilixxi jekk il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia setax jiġi evitat u jekk l-awtoritajiet għamlux dak kollu possibbli biex dan l-omiċidju jiġi evitat.